Waqt li x-xogħol fuq il-proġett ta' modernizzar tal-villaġġ Tas-Snajja ta' Qali miex jiġmielu, il-Malta Industrial Parks tinsab għaddejja wkoll bix-xogħol biex tħawel mal-1000 siġra ġdida, waqt li tiriloka oħrajn biex isiru għadd ta' żoni rikreattivi għall-familja. Ix-xogħlijiet fuq il-proġett jinvolvu investiment ta' aktar minn 12 miljun euro bejn fondi Ewropej u investiment mill-privat ta' 4 miljuni. Elton Micallef, l-Amministratur taż-żona, qal li l-proġett huwa mifrux fuq medda ta' 63,000 metru kwadru u ġala darba jitlesta x-xogħol fosthom fuq il-ħwienet tal-artiġjana, il-villaġġ mhux biss se jinbidel f'żona turistika iżda post ieħor ta' rikreazzjoni għall-familja. Mill-bidunet l-MIP ridet tikkrea spazju li l-familji meta jiġu ħajrilassaw u jieħdu gost. Allura mhux talli ħanżidu l-ispazji li l-familji jistgħu jqogħdu fihom, imma anki ħan niżeraw iktar siġar, iktar pjanti, iktar fjuri, ħalli l-ambjent ikun isbaħ. Fil-fatt ħabbar li l-post se jinbidel foresta żgħira. L-MIP ħadd tkun qed tiżra iktar minn 1000 siġra u ġew, jiġifieri ħafna minnhom huma kollha indiġeni, però sabiħ minnhom huma siġar endemiċi, jiġifieri huma uniċi għal Malta. Żied li dawn is-siġar qegħdin fuq il-lista ta' siġar li se jiġu estinti. MIP ħadd tkun qed tiżra mal-20 siġra nazzjonali Maltija fis-siġra tal-għargħar u li ħajkunu hawnhekk f'postijiet differenti madwar il-villaġġ. Il-peritt tal-proġett Ivan Bartolo qal li qabel ma bdew ix-xogħlijiet fil-bidu tas-sena ħasbu biex jirilokaw bosta siġar. Qabel l-ewwel ħaġa li konna minna anke minn kmieni s-sena l-oħra minn Ġunju konna bdejna nċaqalqu siġar li stajna nsalvaw dak kollha li huma indiġeni Maltin li jfilħu jiġu trasferiti minn post tal-ieħor ġol-land stess, issa mbagħad siġar oħrajn li mhumiex indiġeni bħala eukaliptus dawk neħejnihom u flokhom qed nagħmlu iktar siġar Maltin. Pereżempju warajna tista' taraw għandna l-prinjol li minn barra l-prinjol li kienaw li aħna qed innatfu minnhom biex ikunu iktar puliti u anke jkunu msaħħin qed inżidu magħhom li tiġi sa foresta żgħira. Saħaq li kull żvilupp li qed isir fil-villaġġ qed isir skont il-pjani li nħarġu mill-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità tal-Ambjent.